Il-kumpanija Waste servet teħel multi ta' kuljum tal qed tuża sit li suppost naddaf biex jinbena impjant tal-iskart f'Ħalfar biex fih tarmi l-iskart. Dan is-sit kien tnaddaf biex issir Multi-Material Recovery Facility iżda issa reġa' qed jimtela brata maġla ħafna. Dan hekk kif Waste Serv li hija entità tal-gvern tinsab fi kriżi bl-iskart goff pajjiżna li qiegħed jakkumula bla kontroll tant li ma fadalx aktar post fejn dan jinżamm. Kien net news li l-ġimgħa li għaddiet żvela kif qed issir użu illegali minn dan is-sit hekk kif qed jintrema skart f'bitħa li mhux suppost tintuża rimi tal-iskart. Fid-dawl ta' dan nhar it-tnejn li għadda net news bat mistoqsijiet lil kap eżekuttiv ta' Waste Serv Tonio Montebello li ma weġibx fost oħrajn dwar x'passi qed jittieħdu biex tissolva din il-kriżi u lanqas dwar jekk l-awtoritajiet ħadux azzjoni fuq l-użu ħażin tas-sit. Montebello ma weġibx lanqas kemm hija l-kera ta' kull xahar biex Waste Serv tuża sit ta' kumpanija privata biex tarmi l-iskart fiha legalment, xi ħaġa li net news jinsab infurmat li tlaħħaq l-eluf ta' euro. L-erba' rġajna żorna s-sit f'Ħalfar li suppost ma jintużax għar-rimi tal-iskart, iżda li Waste Serv tibqa' tippersisti li tagħmel dan. Bejn il-ġimgħa li għaddiet u llum kif jiġdu l-filmati kull ma nbidel huwa li l-iskart goff f'din il-bitħa żdied u minn gaffa issa wieħed isib tnejn.